Int Malta, din il-kampanja elettorali se twieġeb għal ħolm ta' kull wieħed u waħda minna. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fl-ewwel mastrelli tal-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali li se twassal għal elezzjoni ġenerali tas-Sibt 30 ta' Mejju. Dr. Abela qal li t-tlieta filgħodu beda jispjega il-pjan ta' Malta għada. L-ewwel set mill-ħafna iżjed proposti illi se nkunu qegħdin inresqu qudiemkom. Il-pjan Kickstart taż-żgħażagħ, l-iskema My First Home, il-programm Our Next Home, l-aqwa bidu għall-familji, il-garanzija għall-anzjani, 5 pilastri tal-manifest elettorali ġdid ta' dan il-moviment li jibqa' miftuħ għal kulħadd. Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Dan fil-waqt li qal li fil-jiem li ġejjin se jippreżenta sensiela ta' proposti fej qal il-kbir għadu ġej, intqal li gvern Laburista ġdid se jkun f'kull pass li wieħed jimxi f'ħajtu u spjega li gvern Laburista fl-aħħar snin kien ma' kull wieħed u waħda minna matul l-isfidi internazzjonali minn pandemija għal gwerer, inflazzjoni u kriżi ta' enerġija. Hawnhekk Dr. Abela sostna li pajjiżna ħareġ aktar b'saħħtu minn kull sfida. Irridu għalhekk illi f'dawn il-momenti fejn issa pajjiżna huwa aktar b'saħħtu li nkunu magħkom aktar. Il-ġid illi ksibna bħala ġens irrid ikun hemm għalikom meta l-aktar illi għandkom bżonnu. Ħalli intom tirnexxu u magħkom jirnexxi pajjiżna. Għax intom Malta. Jekk intom tkunu sewwa, il-pajjiż ikun sewwa. U dan se jkun il-kejl ġdid tas-suċċess ta' pajjiżna. Il-mexxej Laburista Robert Abela tkellem dwar l-ewwel set ta' proposti mill-manifest elettorali lek il-Partit Laburista jingħata il-fiduċja iż-żgħażagħ f'pajjiżna se jibdew jingħataw ħelsien mit-taxxa fuq id-dħul sa 30,000 euro għall-ewwel 3 snin. Dan se jwassal biex 12,300 euro se jibqgħu fil-but taż-żgħażagħ. Gvern Laburista ġdid se jgħin lil first time buyers waqt li se jiżdied il-lif tal-maternità u l-paternità. B'dan kollu se jkun imħallas mill-Gvern. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li sa 5 snin oħra il-pensjoni se tkun żdiedet sa mill-inqas 50 euro fil-ġimgħa. Dan fil-waqt li ta' kelma li sakemm jibqa' hu Prim Ministru l-ebda pensjoni ma tkun intaxxata. Quddiem folla sabiħa ta' nies, il-Prim Ministru Robert Abela għalaq dan il-messaġġ b'mod b'saħħtu. Fadlilna wisq x'nistgħu niksbu għal Għawdex u Malta tagħna. Se nitlobkom terġgħu tisilfuni l-fiduċja tagħkom. Lili u lit-tim kompetenti illi għandi miegħi biex nibqgħu naħdmu għalikom. Maqudin għax nemmnu f'Malta. Mimlijin enerġija għax nemmnu f'Malta. Pożittivi bis-saħħa tagħkom għax intom Malta, aħna Malta, int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Grazzi.